Il-Kunsill Lokali tal-Florjana approva il-pjan għal riġenerazzjoni tal-Florjana mressaq mill-Viċi Sindku James Aron Ellul. Dan id-dokument fih il-pjan ta' riġenerazzjoni li kien msemmi fil-programm elettorali u issa ġie approvat mill-kunsilliri l-oħra kollha, inkluż dak indipendenti. NetNews tkellem mal-Viċi Sindku li spjegalna li dan id-dokument kien ispirat minn eżempji internazzjonali fosthom Bilbao fi Spanja, Portland fl-Istati Uniti u Melbourne fl-Awstralja. Sabiħ dan id-dokument fil-waqt li ħares li dak li jeħtieġ isir fuq kollox però jara l-isfidi u l-problemi, jara però wkoll is-soluzzjonijiet. Però s-soluzzjoni primarja tal-isfida li qed taffaċċja lokalità preżentament hija li nikkonsultaw mal-Furjaniża aħna bħafna drabi bħala kunsill lokali, kwalunkwe kunsill lokali madwar Malta u Għawdex jilmenta li ma ssirx konsultazzjoni denja mal-kunsill lokali. We practice what we preach, se nkunu primarjament nitkellmu mal-Furjaniża ma ta' konċernati mal-autoritajiet rispettivi biex fuq kollox isir konsultazzjoni ħalli il-politika għal reġenerazzjoni tal-Florjana dejjem tkun imtejba. Dan id-dokument joffri strateġija biex jinċentiva xirri tal-proprjetà fil-Florjana, fosthom inċentivi finanzjarji permezz ta' sussidji fuq xirri ta' proprjetà, promozzjoni ta' valur storiku u kulturali u żvilupp ta' faċilitajiet u servizzi. Ovvjament dan id-dokument jara l-isfidi, fost l-oħrajn ukoll l-isfidi tal-proprjetà, tal-wirt kulturali, kif dan se jkun ikkultivat, kif proprjetà ġodda proprjetà jekk hux forsi tista' tiġi mwaqqa jew restawrata, x'inċentivi jista' jkun hemm. Għaliex ħafna mill-isfidi li qed insibu hija li fir-realtà żagħżugħ il-familja illum m'għandix biżejjed finanzi biex tixtri proprjetà fil-lokalità tal-Florjana, allura jeħtieġ inċentivi straordinarji biex jaffaċċjaw din l-isfida straordinarja fil-lokalità tal-Florjana. Dan id-dokument jagħmel referenza wkoll għar riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir permezz ta' ħolqien ta' spazji rikreattivi u kummerċjali, integrazzjoni bejn il-Port il-Kbir u l-Florjana u riġenerazzjoni tal-lokalitajiet madwar il-port. Fuq kollox ukoll nħarsu lejn ir-reġjun port. Mela aħna fuq kollox il-Florjana hija l-iktar li ħadet daqqa f'dan ir-reġjun, però r-reġjun kollu hija jaffaċċja din l-isfida, speċjalment il-lokalitajiet li jmissu mal-Port il-Kbir. Allura se nkunu naraw ukoll biex forsi jinħolqu soluzzjonijiet flimkien mar-reġjun port biex intejbu l-politika tagħna u tkun imsejsa wkoll ma' politika ta' lokalitajiet diversi madwar ir-reġjun biex ninaqdu bħala tim kollettiv biex forsi anke naraw x'istgħu nakkwistaw anke bħala fondi Ewropej biex din l-isfida tkun tassew ittekiljata, tkun tassew affaċċjata. Il-Florjana għandha potenzjal kbir, ir-residenti jixtiequ li mill-ġdid l-identità u l-qalb tal-Florjana tieħu mill-ġdid ir-ruħ, dan id-dokument se jkun qiegħed jibni fuq dan kollu. Marija Borċ għal NetNews.